Profeta Iżajja, naqralkom vers mill-kapitlu 52, vers 14, fejn qiegħed jitkellem dwar il-qaddej tal-Alla, ċe fuq Ġesu Kristu, u jgħid bħal m'għandexu ħafna minnek, wiċċu kien hekk imħassar li ma kienx donnu ta' raġel u s-sura tiegħu ma kienx donna ta' wlied il-bnedmin. Ma kienx stampa sabiħa ta' dan ir-raġel imbiċċer, imdemmi, mlibbes kuruna ta' xewk u msammar u mdendel ma' għoda. Indexu n-nies li rawh daknar. Indexu u għadhom sal-lum jindexu niesu il-lut u jqisu Messija msalla bħala skandlu. Indexu u għadhom jindexu minnu il-popli u jqisu is-salib bħala bluwa. Imma aħna rċivejna grazzja, għajnejna jaraw. Aħna fil-kruwa naraw, fil-kruwa tas-salib, naraw dak li huwa tassew sabiħ. Aħna tallimna u nemnu illi dak li kien f'sura ta' kien magħmul fi ġbija tal-bnedmin. Imma anke din iġbija umana tiegħu kienet imħasra minħabba fina. Għalhekk jgħid li wiċċu kien hekk imħassar li ma kienx donnu ta' raġel u s-sura tiegħu ma kienx donna ta' wlied il-bnedmin. Dak li huwa lajn ta' sbuħija ġie ikraħ, ġie sfigurat għalina biex iħassar id-dnub tagħna u biex iġeddidna lilna mitimbin fi xbija glorjuża tal-qawmin tiegħu. Mhux ta' b'xejn inkantaw għalhekk nos is-salib aħraġ.